Għall-ewwel darba f'31 sena kurċifiż bl-ġbija ta' Kristu msallab se jterraq mat-toroq ta' ħaltarxien waqt il-purċissjoni tal-Ġimgħa Mqazza. Dan b'differenza l-purċissjonijiet tal-Ġimgħa Mqazza f'ħaltarxien fejn fit-tmiema kienet tittella xena illi fiha kien jissallab Ġesu Kristu. Ħabbar dan is-Segretarju tal-Għaqda Marija Annunzjata Etienne Xkembri kif spjega li bħala għaqda laħqu ftehim mal-Kurja sabiex il-purċissjoni tkun iktar devozzjonali. Flok ser nkunu qegħdin nassistu għat-tisliba u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu fuq wara tal-purċissjoni ser ikun qiegħed joħroġ ġbija tal-kurċifiss li mbagħad fl-aħħar tagħha ser ikun qiegħed isir xi meditazzjoni u xi kant mill-kantanti li s-soltu jieħdu sehem ukoll matul din il-pageant. Is-Sur Xkembri qal li bħala għaqda minn dejjem kien hemm ix-xewqa li jimlew il-purċissjoni b'vari ta' dan it-tip u grazzi għal sforzi li saru matul din is-sena, is-sibt li ġej din il-ħolma ser issir realtà. Din is-sena għamilna l-isforzi kollha tagħna, tkellimna mal-arċipriet tal-lokal Dun Kristallul sabiex ġibna l-permessi meħtieġa anke mill-Kurja u tkun qiegħda toħroġ mill-Knisja Parrokjali ta' Marija Annunzjata. Spjega li jum biss qabel dan l-avveniment kollox jinsab imħejji sabiex il-purċissjoni li tinkludi s-sem ta' 350 ruħ flimkien ma' żewġ banet tkun suċċess. Sħabi qasmu l-vestwarju kollu, preparaw l-affarijiet kollha, kollox huwa nadif, kollox huwa preparat sabiex issa s-sibt fis-7:30 filgħaxija tibda ħirġa mill-Knisja ta' Ħaltarxien. Il-purċissjoni se toħroġ mill-Knisja Parrokjali ta' Ħaltarxien sabiex minn hemm itterraq ma' bosta toroq fil-lokalità għad-devozzjoni tal-parroċċani. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.